Il-lejla tajba, nilqakom il-ġdid għal xandira diretta mill-Kurja għaċ-ċelebrazzjoni tal-Quddiesa u wara it-talba tar-Rużarju. Iċ-ċelebrant huwa l-Arċisqof Charles Jude Cicluna. Illum qed nirringrazzjaw lill-Alla għal dak kollu li qed isir fiċ-ċirkustanzi preżenti biex kull persuna tfieq u kull ħajja tiġi salvata. Fl-istess ħin nitolbu l-grazzja lill-Alla biex bħala pajjiż narfu u niddefendu dejjem il-valur tal-ħajja u d-dinjità ta' kull persuna. Nitolbu flimkien mal-Arċisqof matul din il-Quddiesa. L-isem tal-Missieru tal-Ibenu tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-paċi ma'kom. Ħuti jew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb għalli niċċelebraw il-misteri Quddiesa. Inti triq li twassalna ant il-missier mulej ħniena. Inti l-verità li tmexxina lejn il-ġid, Kristu ħniena. Inti l-ħajja li biha ngħixu fik, mulej ħniena. Jeħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Fiċ-ċokontana mulej nitolbu l-ħniena tiegħek biex nuru l-indiema tagħna billi nbiddlu ħajjitna u nitħarġu b'emejjel tajba biex b'qalb safja nibqgħu sħaħ fil-ħarsien tal-kmandamenti tiegħek. Ħalli bekk nitħejjew sewwa għal festi tal-Għid. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li walla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Eżodu. F'dak iż-żmien il-mulej qal il-Mosè: Mur u inżel, għaliex tħassar il-poplu tiegħek li jien tellajt mill-Eġittu. Malajr warbu mit-triq li jiena wrejthom. Għamlu għalihom għoġol tal-metall imdewweb, niżlu wiċċhom fl-art iqmuh u offrowlu s-sagrifiċċji u qalu: Dan huma l-Alla tiegħek Iżrael li tellawk mill-art tal-Eġittu. Il-mulej is-sokta jgħid lil Mosè: Jien ħarist lejn dan il-poplu u rajt li hu poplu ta' ras ibsa. Ħallini waħdi issa, ħalli nixel il-kollha tiegħi għalihom u neqridhom. U lilek nagħmlek ġens kbir. Mosè imbagħad talab bil-ħniena quddiem il-mulej Alla tiegħu u qal: Għaliex mulej tixeb il-kollha tiegħek għall-poplu tiegħek li int bħila kbira u bit qawwija ħrixt mill-art tal-Eġittu. Il-għal għandhom jgħidu l-Eġizzjani: Araw x'deni jagħmlilhom, ħarriġhom biex itemmhom fil-muntanji u jeqridhom minn wiċċ l-art. Erġa' lura mis-saħna tal-kollha tiegħek u reġġa' lura l-ħsara li trid tagħmel lill-poplu tiegħek. Ftakar f'Abraham, f'Iżak u f'Iżrael il-qaddejja tiegħek li int ħliftilhom bik innifsek u għedtilhom: Inkattar in-nisel tagħkom bħal kwiekeb tas-sema u din l-art kollha li jien wett nagħtiha lil nisilkom bħala wirt għal dejjem. U l-mulej nidem mill-ħsara li qal li kien se jagħmel lill-poplu tiegħu. Il-kelma tal-mulej. Irroddu ħajr lill-Alla. Għas-salm ngħidu flimkien: Ftakar fija mulej f'imħabbtek għall-poplu tiegħek. Ftakar fija mulej f'imħabbtek għall-poplu tiegħek. Għamlu għoġol ħdejn il-ħoreb, qiemu sbieħ tal-metall imdewweb. Bidlu l-Alla il-glorja tagħhom ma' sbieħ ta' kendus jiekol il-ħaxix. Flimkien,
U nsew l-Alla li salvhom, li jagħmel ħwejjeġ kbar fl-Eġittu, Eġibijiet fl-art ta' Ħam, ħwejjeġ tal-biża' fil-baħar tal-Qasab, flimkien. Kien għamel il-ħsieb li jeqridhom, li ma kienx għal Mosè il-mażul tiegħu, li waqaf fis-selħa tas-sur qudiemu biex iberdu u ma jqridhomx, flimkien. Ftakar fina mulej fil-ħabtek għall-poplu tiegħek. Alla hekk ħabb lid-dinja li tal l-Ibnu l-waħdini biex kull min jemmen fih ikollu l-ħajja ta' dejjem. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu qal lil Lut: kieku jien kelli nagħti xhieda fuq innifsi, ix-xhieda tiegħi ma kinetx tkun minnha. Hemm ħadd ieħor li jagħti xhieda fuqi u jiena naf li x-xhieda li jagħti fuqi hu hi minnha. Intom battu tistaqsu lil Ġwanni u hu ta' xhieda għall-verità. Mhux għax jien għandi bżonn ix-xhieda ta' bniedem, imma qiegħed ngħidilkom dan għas-salvazzjoni tagħkom. Għax dak kien mhu sbieħ jixel u jiddi, u intom għal ftit ridtu tifirħu bid-dawl tiegħu. Iżda jien għandi xhieda akbar minn dik ta' Ġwanni, għax l-emejjel li tani l-missier biex intemmhom, jiġifieri dawn l-istess emejjel li jiena qiegħed nagħmel, jiġdu għalija li kien il-missier li batni. U dak li jagħti xhieda fuqi huwa stess dak li batni, il-missier, li intom laqgħat smajtu leħnu u lanqas rajtu l-bixra ta' wiċċu. U l-kelma tiegħu ma tinsabx fikom, għax intom m'intomx temnu lil dak li huwa bat. Intom tistudjaw l-Iskrittura għax taħsbu li fiha hemm il-ħajja ta' dejjem. Din tagħti xhieda għalija u madankollu ma tridux tiġu għandi biex ikolkom il-ħajja. Jiena ma nieħu ebda glorja mill-bnedmin, imma jiena lilkom nafkom, naf li l-imħabba ta' Alla ma tinsabx fikom. Jiena ġejt f'isem missieri u intom ma lqajtunix. Jekk ħadd ieħor jiġi f'ismu stess, intom tilqawh. Imma kif jista' jkun li temnu intom li tieħdu l-glorja mingħand xulxin, waqt li xejn ma tfittxu l-glorja li tiġi mingħand Alla waħdu? Xejn la taħsbu li se nkun jien li nakkużakom quddiem il-missier? Dak li akkużakom huwa Mosè, li fih qedtu t-tama tagħkom. Għax kieku kontu temnu lil Mosè, kontu temnu lilu wkoll, għax Mosè fuqi kiteb. Imma jekk intom ma temnux dak li kitbilkom hu, kif se temnu dak li ngħidilkom jien? Il-kelma tal-mulej. Talim tal-Evanġelju. Daw l-aħħar ġranet tar-Randan, il-Vanġelu jibda jippreparana għal konflitt kbir bejn Ġesu u dawk li kienu jaħsbu li fehmu kollox u li jafu kollox, li ma setgħux jilqgħuh. Ma strudaxxa minn Nażaret li jgħid li huwa l-iben ta' Alla. Ġesu jinsisti li għandhom iċ-ċavetta biex ikunu jistgħu jarfuh u jifhmuh. Il-liġi, il-profeti, Mosè stess. Imma xorta
jibqgħu iwebsu rashom. Ejjew nitolbu f'dan il-mument partikolari biex aħna narfu fejn qegħdin inwebsu rasna u qalbna. Il-mulej tagħna biżżejjed strumenti, għajnuniet biex nifmu x'jrid minna. Ħafna drabi insibuha diffiċli narfuh u nobduh. U se jibqa' iħabbat fuq il-bieb tagħna. Hemm espressjoni sabiħa li Ġesu juża għal Ġwanni il-Battista. Dak kien mużbieħ jixel u jiddi. Kemm tkun ħaġa sabiħa. Li f'mumenti ta' dlam, f'mumenti ta' diffikultà, aħna l-insara inkunu mużbieħ jixel u jiddi. Wieħed jista' jgħid imma il-mużbieħ tiegħi inemnem, id-dawl tiegħi bagħti. Niftakru fil-kliem tal-profeta Iżajija fuq il-Messija. Qasba mġelġla ma jiksirix, mużbieħ inemnem ma jitfiex. Ejju nresqu t-talb tagħna quddiem il-Missier u l-ewwel nett nitolbu għall-Quddiesija tiegħu il-Papa biex il-mulej jħarsu għall-Knisja tiegħu jagħtih l-erf fil-Quddiesija u s-saħħa. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għall-mexxija ta' pajjiżna biex f'dawn il-mumenti diffiċli jkollhom id-dawl il-faraġġ mill-mulej u anke il-faraġġ ta' l-ubbidjenza tagħna. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għall-operaturi kollha tas-saħħa, il-konsulenti, it-tobba, kemm fl-isptarijiet, kemm fil-komunità, in-nurses, daw kollha li jieħdu ħsieb fl-oqsma residenzjali biex il-mulej jkun il-qawwa, is-saħħa u l-faraġġ tagħhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal ħutna li għandhom il-virus u li issa qegħdin fil-kura li jeħtieġu biex il-mulej idawwalhom paċenzja kbira b'ġenerożità u wkoll bid-don tas-saħħa. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Ejjew niftakru fil-mejtin tagħna b'mod speċjali il-mejtin li mietu f'dawn l-aħħar sigħat u dawn l-aħħar ġranet. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem jistrieħu fis-sliem. Nitolbuk mulej bl-interċessjoni qawwija ta' Sitna Marija biex inti tħarisna u tagħtina dak kollu li għandna bżonn fir-ruħ u fil-ġisem bi Kristu Sidna. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax it-tjubitek tajtna l-ħobs li qegħdin nofrulek frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina l-ħobs tal-ħajja. Imbirek Alla għal dejjem. Il-misteru ta' dan l-mombiti nata sem fin-natura divina ta' Kristu kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna il-bnedmin. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax it-tjubitek tajtna l-imbit li qegħdin nofrulek frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Imbirek Alla
il-qana mulej Alla tagħna li unidma qudiemek u għamel li jkun jogħġbok dan is-sagrifiċċju li sejrin nofrulek. Naddafni mulej meħżuniti u d-dnub tiegħi neħħili. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqalmu lej minn idejk is-sagrifiċċju u tifħiru l-glorja ta' ismu u għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja qazza kollha tiegħu. Għamelu Alla li tista' kollox li s-sagrifiċċju li nofrulek inaddaf lilna bnedmin dgħajfa minn kull ħażen u jkun dejjem il-ħarsien qawwi tagħna bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżuħaj il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tassew mulej missier Quddies, Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inrodulek ħajr. Int tas-saħħa ta' wliedek u għat-tiġdid u s-safa ta' ruħhom għażiltilhom żmien fis-sena biex ifittxu jinħallu minn kull ġibda ħażina u jinqdew bil-ġid li għaddi hekk li iżjed jintrabtu ma' dak li jibqa' l dejjem. Għalhekk mal-qaddisin u l-anġli kollha infaħruk u ntennulek bla għeda. Quddies, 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 mulej Alla tal-eżerċiti. Ismewtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-oli tas-smewwiet. Imbirek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fl-oli tas-smewwiet. Quddies tas-sew int mulej. Inti lajn ta' kull dusija. Quddies għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħi bati, ħal ħobs, ratti l-ħajr, qasam, tali d-disċipli tiegħu qal, ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara li klaħa l-kalċi, reġa' ratti l-ħajr. Tali d-disċipli tiegħu qal, ħudu u jxorbu minnu l-koll. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Salvana int, o Salvatur tad-dinja, bis-salib u l-qawmin tiegħek inti fdejtna. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U nrodulek ħajra xorġbok tilqana u nquddimek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu semm il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxelda mad-dinja kollha. Wettaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku. Miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħoqli, mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Mario u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħena lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, mal-Arus tagħha San Giuseppe, mal-Apostli, ma' San Sebastiano, San Turrokku u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u sebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu. Kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem.
Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu Ġesu li ben taħalla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek. Ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum. Aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebu ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li għat lill-apostli tiegħek. Inħallilkom is-sliem natikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u laqda li int trid fiha int li tanxu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Ikunu jiswew lilna li tqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf Talla li tneħħi n-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi n-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi n-nubiet tad-dinja għatina. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispiritu Santu intajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek eħlisni miħtiti kollha u minn kull ħażen. Żomni dejjem fidili l-kwandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfired minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li nitqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek. Ma tkunx il-kundanna tiegħi. Iżda l-ħnina tiegħek tkun għalija l-ħarsien u l-fejqan ta' ruħi u ġismi. Danu l-ħaruf ta' Alla. Danu li neħi d-nubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jisolix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Ngħidu flimkien it-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment
Ejja għandi Ġesu tiegħi biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik biex f'ħajti u f'mowti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Itqarbina li għamilna mulej saffina u teħlisna minn kull dnub biex il-kuxjenza tagħna tinħall minn kull irbit taħtija u bil-grazzja tiegħek niksbu fejqan sħiħ bi Kristu Sidna. Imbirku lil mulej, irroddu ħajr lil Alla. Nadurawko Ġesu imberkuk. Nadurawko Ġesu imberkuk, għas-salibek u l-mewt tiegħek inti fdejtna. Nadurawko Ġesu imberkuk, għas-salibek u l-mewt tiegħek inti fdejtna. Bl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Nikkonsidraw, nikkontemplaw fl-ewwel misteru minn tad-dawl meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu tammet fi xmara Ġordan. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikolli trid int kif is-semek da fl-art. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa,
imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tieni misteru minn tad-dawl meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu wera minnu fit-tieġ ta' Kana. Missierna li inti fis-smewwiet tqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema jgda fl-art. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tielet misteru minn tad-dawl meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu ħabbar is-saltna ta' Alla u stieden għall-indiema. Missierna li inti fis-smewwiet tqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema jgda fl-art. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa,
imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bi grazzja mimlija mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bi grazzja mimlija mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bi grazzja mimlija mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bi grazzja mimlija mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bi grazzja mimlija mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bi grazzja mimlija mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bi grazzja mimlija mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Nikkonsidraw nikkontemplaw fir-raba misteru minn tad-dawl meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu ġie trasfigurat fuq il-muntanja Tabor. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek ikolli trid kif is-sema hekk fl-art. Slima lik Marija bi grazzja mimlija mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bi grazzja mimlija mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bi grazzja mimlija mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bi grazzja mimlija mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bi grazzja mimlija mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bi grazzja mimlija mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bi grazzja mimlija mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bi grazzja mimlija mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bi grazzja mimlija mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bi grazzja mimlija mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Nikkonsidraw nikkontemplaw fil-ħames misteru minn tad-dawl meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu waqqaf l-Ewkaristija b'tifkira tal-misteru tal-Għajt. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek ikolli trid kif is-sema hekk fl-art.
Slima lik Marija, bi grazzja mimlija mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Slima lik Sultana, Om tal-ħnina, ħajja ħlewa ta' matana slima lik. Lilek inajtu għaliex aħna turufnati u li teva. Lilek nitniedu, aħna li nibku nolfu dan għal-wiet ta' dmuħ. Mela avukata tagħna dawwar lejna dawk lajnejn tiegħek tal-ħnina. Urina wara dana turufnament lil Ġesu frott imbierek tal-ġuf tiegħek. O ħanina, o pija, o ħelwa, Verġni Marija. Lopalina qaddisom Malla, skont il-fema tal-Papa, missierna li jinti fis-smawiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikolli tritint kif is-sema da fl-art. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Kristu ismana. Kristu il-qattal b'tana. Missier eternalla. Iben Alla li fdejt id-dinja. Spiritu qaddis Alla. Trinità qaddis Alla wieħed. Imqazza Marija. Imqazza Alla. Imqazza xebba ta' ġbejbiet. Om ta' Kristu. Om il-Knisja. Om tal-Grazzja ta' Alla. Om li żiet safja. Om li żiet nadifa. Om muxebba. Om bla teba. Om li tistħoq l-imħabba. Om tal-aġeb. Om tal-parir tajjeb. Om ta' min ħalaqna. Om ta' min salvana. Xebba kollok aqal. Xebba li tistħoq kull qima. Xebba li tistħoq kull foħrija. Xebba kollok seta. Xebba kollok ħnina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Mera tal-qdusija. Tron tal-erf. Bidu tal-ferħ tagħna.
amara tal-Ispirtu Santu, amara ta' kull grazzja, amara ta' kull tiba, guarda mistika, torri ta' David, torri ta' lavorju, dar ta' deb, arka ta' rab tal-ġdida, bib ta' sema, kewkba ta' filodu, saħħa tal-morda, ken tal-midimbin, faraċ tal-imniktin, għajnuna tal-insara, sultana tal-anġli, sultana tal-patriarki, sultana tal-profeti, sultana tal-apostli, sultana tal-martri, sultana tal-konfessuri, sultana tal-verġni, sultana tal-qaddisin kollha, sultana mnisla minar l-ewwel teba, sultana mtella s-sema, sultana tal-Rużarju mqaddes, sultana tal-familja, sultana tal-paċi, ħaruf talla li tneħħi d-nubit tad-dinja, ħaruf talla li tneħħi d-nubit tad-dinja, ħaruf talla li tneħħi d-nubit tad-dinja. Nitlob għalina qaddieshom Alla nitolbu. U Alla li rrid li mat-ħabira tal-anġlu li ben tiegħek isir bniedem fil-ġuf tal-Verġni Mqazza Marija. Għatina nitolbuk lilna li nistqarruhom Alla li nkunu mejjunin mit-talb tagħha bl-istess Kristu Sidna. Talba lil San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida. Kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Irrażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Int l-aqwa fost il-qtajja tas-sema. Idfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżina l-oħra li ġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. San George Preka, Beatu Nazju Falzon, Beata Adeodata Pisani, nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek. Hekk nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek. Int li tgħixu s-salta għal dejjem ta' dejjem. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu,
Imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-altar. Imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu. Imbirka kbira Alla Marija Santissima. Imbirka l-imqazza Immakolata konċezzjoni tagħha. Imbirek it-tluħ glorjus tagħha fis-sema. Imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Imbirek San Giuseppe Arust kastissimu tagħha. Imbirek Alla fl-anġli u l-qaddissin tiegħu. B'hekk naslu fit-tmiem it-talba tar-Rużarju li bdiet biċ-ċelebrazzjoni tal-Quddiesa. Ninfurmakom li għada filgħaxija wara l-Quddiesa tal-5:30 ser inwasslulkom xandira diretta mill-Belt tal-Vatikan fejn il-Papa Franċisku ser imexxi mument straordinarju ta' talb minn Pjazza San Pietru. Hemmhekk ser tiġi proklamata l-kelma ta' Alla, isir mument ta' adorazzjoni tas-sagrament imqaddes u wara il-Papa ser jagħti l-barka urbi et orbi lill-belt u lid-dinja bil-possibilità li wieħed jirċievi l-indulġenza plenarja. Għalhekk nistedinkom tkunu magħna għada fil-5:30 ta' filgħaxija għall Quddiesa mill-Kurja u wara għal xandira diretta mill-Vatikan. Quddiesa oħra tixxandar għada filgħodu fid-9:30. Grazzi tal-li kontu magħna, insellmilkom.